Il-Partit Nazzjonalista Irid Jivvendika Ruħu mill-President tar-Reġjun Tramuntana Clifford Galea sempliċement għax hu laburist, bit-tpattija l-kwistjoni kbira li ġab bideħ il-Partit Nazzjonalista stess fil-Kunsill ta' Ħararaw, immexxi mis-Sindku hawnhekk il-PN fl-aħħar ġimgħat tilef il-maġġoranza li kellu wara li l-Viċi Sindku Tard irriżenjatlu u baqgħet indipendenti. Frott taħwit fl-amministrazzjoni li jinkludi mhux biss nuqqas ta' trasparenza iżda wkoll ħlasijiet dubjużi jekk mhux irregolari minn fondi pubbliċi. One News informat li l-Partit Nazzjonalista jrid ipatti għal dan billi jressaq mozzjoni ta' sfiduċja fil-konfront tal-President tar-Reġjun Tramuntana Clifford Galea li m'għandux jaqsam xejn mal-kwistjoni. Dan l-istazzjoni nsab informat il moħħ wara dan kollu u s-Segretarju Ġenerali ġdid Nazzjonalista Charles Bonello li fil-jiem li għaddew indirizza konferenza tal-ħabbarijiet fir-rigward ta' dak li qed jiġri f'Ħararaw. F'din il-konferenza Bonello li wkoll l-assistent personali ta' Gonzi PN kien diġà saħansitra għeddet b'dawn il-manuvri. Huwa fatt ukoll li issa il-Partit Laburista neżal maskla u jrid jilgħab il-logħba tan-numri. U allura jekk irid jilgħab il-logħba tan-numri, aħna nilagħbu l-logħba tan-numri. Qed ngħid hekk għaliex aħna għandna numri f'reġjuni. Is-suċċar li dak li kien qed jirreferi għalih Bonello se jpoġġi fil-prattika u se jibda jivvendika ruħu mir-Reġjun ta' Tramuntana u bla ebda bażi ġustifikata mistenni jimbotta l-mozzjoni ta' sfiduċja fil-President. Is-sorsi minn dan il-Partit Nazzjonalista qalulna li għalhekk it-tnejn filgħaxija s-sindki li jirrappreżentaw il-Partit Nazzjonalista fir-Reġjun se jitlaqgħu biex teħema mozzjoni li twassal għal vot ta' sfiduċja fi Clifford Galea. Galea kien elett bħala President tar-Reġjun fl-2021 meta kiseb 41 vot minn fost il-membri tal-Kunsilli fl-istess reġjun kontra 30 vot tal-ex-President tar-Reġjun Anton Mifsud. U fatt magħruf ukoll li f'diversi okkażjonijiet kunsillieri nazzjonalisti tennew il-fiduċja tagħhom f'Galea anke b'mod pubbliku. Għalhekk ir-riżultat it-tmexxija nazzjonalista se tkun qed timponi fuq is-sindki tagħha biex jivvotaw favur din il-mozzjoni ta' sfiduċja. Dawn is-sindki se jitlaqgħu jumejn biss qabel vot fuq il-mozzjoni ta' sfiduċja fis-Sindku ta' Ħararaw fl-laqgħa mitluba b'urġenza l-ġimgħa l-oħra u issa jiskedal ta' nhar l-Erbgħa. Din il-mozzjoni mresqa miż-żewġ kunsillieri laburisti Marja Meli u Christopher Fenek u l-Viċi Sindku Indipendenti Tard, ir-riżultat wara diversi tarbiet ġustifikati għall-informazzjoni fuq nefqiet suspettużi u potenzjalment irregolari mis-Sindku waqgħu fuq id-dejn torox. Wara r-riżenja ta' Tard il-Partit Nazzjonalista spiċċa jitlef il-maġġoranza ta' siġġu wieħed li kiseb fl-elezzjoni s-sena l-oħra. Is-sorsi tagħna fid-Dar Ċentrali għal daqsant iddeskrivew il-mossa li ssir vendikazzjoni mal-President tar-Reġjun Tramuntana bħala waħda li tkompli turi kemm il-Partit Nazzjonalista illum iddominat mill-estremisti tal-establishment ma nbidilx u biex jilgħab irid jirbaħ inkella jħassar il-logħba.